Fis-seklu 19 inqala konflitt fl-Amerika Latina bejn elementi kattoliċi u dawk mażoniċi. Li kien ġara kien illi għal mijiet ta' snin l-Amerika Latina kollha kienet parti mill-Imperu Spanjol u fil-każ tal-Brażil li hija ġiganteska l-Imperu Portugiż. Però fil-bidu seklu 19 kellek sensiela ta' rivoluzzjonijiet ispirati minn Mażuni u minn dak li kienet jiġri fi Franza. U dan wassal għal kollas tal-Imperu Spanjol u anke dak Portugiż. U f'bosta pajjiżi li kienu jagħmlu parti mill-Imperu Spanjol beda moviment kontra l-Knisja Kattolika. Dan il-konflitt l-aktar li nħass kien fil-Messiku. Kellek numru ta' konflitti, ta' gwerer, ta' interventi sew mill-potenzi Ewropej kif ukoll mill-Amerikani. Ħafna drabi l-Amerikani kienu jintervjenu biex jgħinu l-forzi mażoniċi għaliex l-mażonerija fl-Amerika wkoll kien b'saħħitha, ġifieri kontrarju dak li forsi nimmaġinaw, ħafna drabi kienu jkollok interventi mill-Amerikani għalkemm imbagħad kellek elementi kattoliċi kienu ġol l-Istati Uniti li kienu jappoġġjaw lill-Kattoliċi kienu jirreżistu rivoluzzjoni. Fl-1911 għamet l-ikbar rivoluzzjoni qatt kellha l-Messiku. Rivoluzzjoni ħajt il-dar pajjiż infarrak, rivoluzzjoni li kienet ikkaratterizzata wkoll minn intħil barrani, imma fuq kollox minn attakki kontra l-Knisja Kattolika, sakemm fl-1926 laħaq il-dittatur Plutarco Calles. Dan Plutarco Calles kellu jwassal għal persekuzzjoni mdemmija ħafna kontra l-Knisja Kattolika. Pratikament jaqret il-Kattoliċiżmu, jalaq il-knejjes, jipprojbixxi l-sagramenti, persekuzzjoni, jinqatlu l-qassisin kollha. U kellek numru ta' martri, l-aktar tnejn prominenti huma San Miguel Pro u San José Luis Sánchez del Río. Dawn kienu żewġ figuri prominenti fil-gwerra dik fil-persekuzzjoni kif ukoll fil-gwerra kontra-rivoluzzjonarja magħrufa bħala dik tal-Cristeros, il-gwerra ta' Cristera. Għaliex għax il-motto tal-ribelli li ddefendew ir-reliġjon ribelli kontra-rivoluzzjonarji ħanajdu hekk, li ddefendew ir-reliġjon Kattolika kien Viva Cristo Rey, Viva Kristu Sultan. Bejn l-1926 u l-1929 kellek dawn in-nies qalbiena li ddefendew ir-reliġjon Kattolika. Quddiem il-vjolenza severa u l-persekuzzjoni tal-Gvern Messikan, dawn in-nies ħafna minnhom bdiewa sempliċi, ma kienux nies gwerriera daw jew nies li iddefendew dak li kienu jemmnu fih. U fosthom kellek żewġ vittmi ta' din il-persekuzzjoni, Miguel Pro u Sánchez del Río. Issa, dawn iż-żewġ eroj kbar Messikani b'mod differenti iddefendew it-twemmin tagħhom. Nibdew b'Miguel Pro. Miguel Agustin Pro Juarez twieled fl-1191 familja devota ġewwa l-istat Messikan ta' Zacatecas, il-Messiku. Bħala tfajjel kien jimmira lejn saċerdozju u ngħaqad mas-Soċjetà ta' Ġesu, ġifieri mal-Ġeżwiti. Fl-1911 eżatt meta l-klima kif rajna politika Messikana saret waħda vjolenti, dana sar beda jqaddes. Donnu l-mulej għażlu għal dal-mument diffiċli u ħafna drabi dawk li tisegwuna jista' jkun li f'mumenti diffiċli tal-pajjiż il-mulej tista' jaħlek ukoll biex tkun kontra-rivoluzzjonarju. Issa fl-1917 il-Gvern Messikan approva Kostituzzjoni li ristrinġiet ħafna reliġjon Kattolika. Dawn il-miżuri kienu jinkludu proibizzjoni ta' edukazzjoni reliġjuża, eluq tal-iskel tal-Knisja, konfiska ta' proprjetajiet tal-artijiet tal-Knisja, saħansitra knejjes jiġu magħluqa. Matul żmien dan l-ġiet saru aktar stretti taħt il-President kif rajna Plutarco Calles li bħala dittatur beda jaħkem fl-1924. Ir-reġim tiegħu kien magħruf bħal mibeda kbira reliġjon Kattolika. Fl-1927 prattikament l-assisin kollha kienu jew moħbijin jew eżiljati minn Messiku sa dak iż-żmien. Miguel Pro ddeċieda li jagħmel xi ħaġa forsi hekk avventuruża ma ta' kuraġġ kbir. Bil-moħbi f'pajjiżu reġa' b'mod sigriet biex ikompli l-ħidma tiegħu ta' saċerdot.
Huwa kien juża ħafna affarijiet ta' ħabi, pereżempju kien ġieli libes ta' mara xieħa pereżempju, jew inkella ta' bejjieħ. U ħafna drabi kien iwassal is-sagramenti bil-moħħbi fost komunitajiet ta' nies Kattoliċi. Kien isiru ħafna attentati biex jaqbduh. Il-Pulizija Messikana kienet għamlu qisu criminal number one, il-public enemy. Immaġinaw, saċerdot Kattoliku l-unikat kriminali kienet jagħmel kien iġib is-sagramenti lil dawk li jemmnu. Ħafna Kattoliċi oppressi kienu jaraw fih dak li jġibilhom is-solliev. Bil-moħħbi kien jidħol u jwassal is-sagramenti tal-ħajja ta' dejjem. Il-poplu tal-Messiku beda jara fih simbolu ta' reżistenza kontra d-dittatur li kienet jiċċaħħadhom mit-twemmin tagħhom. Sfortunatament, fl-istess sena 1927 il-pulizija, iċ-ċirku tal-pulizija dar madwaru ħanajdu hekk ġie tradut u mqabad bħala priġunier. Ġie akkużat illi kien involut f'kospirazzjoni biex jinqatel id-dittatur Calles, xi ħaġa li Miguel Pro ma kellux jaqsam magħha. Kien hemm attentati imma ma kellux jaqsam magħhom. Fejmjaw, ma lafamawh. U l-Gvern Messikan irid jagħti eżempju jikkastiga bniedem reliġjuż li qed isir magħruf u popolari mal-poplu Messikan. Issa, minkejja nuqqas taħtija tiegħu, Miguel Pro ġie kkundanat għal-mewt fit-23 ta' Novembru 1927 ġie maqtul minn sparatura u l-mumenti finali tiegħu saru leġġendarji. Qabel il-mewt tiegħu qajjem idejh b'ġest hekk miftuħ u għajjat Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Din il-frażi saret il-motto tal-moviment li jdulu l-Kristeros, dawk in-nies li reżistew il-persekuzzjoni. Issimbolizza l-fida qawwija ta' Miguel Pro kif ukoll ir-reżistenza kontra r-reġim antikattoliku. Bil-mewt ta' Miguel Pro sar martirju simbolu. Jekk il-dittatur Calles ħaseb li l-Kattoliċi ħaqtalhom qalbhom billi joqtol lil dan is-saċerdot arralu għaliex mijiet jekk mhux eluf ta' Kattoliċi ħarġu fil-miftuħ jirreżistu r-reġim u twieled dak li jdulu l-moviment tal-Kristeros. Moviment ta' aspirazzjoni għal Kattoliċi. Miguel Pro, l-ewwel San Miguel Pro, skużawni, il-Beatu Miguel Pro, ġie beatifikat mill-Knisja Kattolika fl-1988. Issa ħan nitkellmu fuq persuna oħra li tat ħajjitha f'din il-persekuzzjoni, José Luis Sánchez del Río. Dan kien daqsxejn ta' ġuvnot ta' tfajjel li twieled fl-istat ta' Jalisco fl-1913 fil-Messiku. Ta' età żgħira ħafna quddiem il-persekuzzjonijiet kontra l-Knisja, ingħaqad mal-Moviment Kristeros. Kien għadu żgħir ħafna, però kien devot, kien jieħu l-fidi tiegħu bis-serjetà u xtaq jiġġieled għall-libertà tal-poplu, għall-libertà, il-ħarsin tal-libertà. U għalwa ta' 15 sena fl-1928 kellu bis 14-15 sena. Ingħaqad mal-Armata Kristjera, ġifieri dawk in-nies li bl-arta Viva Cristo Rey jiddefendew reliġjon Kattolika. Din kienet magħmula minn ħaddiema rurali bdiewa Kattoliċi li ħadu l-armi biex jirreżistu persekuzzjoni brutali. Dan ma ħarġux jattakkaw, kienu jiġu attakkati biex niftehmu, ġifieri daw ma kienux terroristi, ma jiddefendu il-komunitajiet tagħhom u reliġjon tagħhom mill-attakki ta' stat mażoniku li rid jaqret dak kollu li kien jirrappreżenta t-twemmin tagħna. Ir-rol ta' Sánchez del Río fil-gwerra Kristera kien qasir, ma tantx ġdam, imma kien profond ħafna. U ingħaqad mal-Kristeros ħafna bdew jaħud f'dan it-tfajjel simbolu ta' dedikazzjoni, ħafna bdew jiġu ispirati mill-kuraġġ tiegħu. Sakemm ftit wara ġie maqbud mill-forzi tal-gvern hekk kif dak kien hemm wieħed mill-kmandanti tal-Kristeros li waqa' minn fuq iż-żiemel, iż-żiemel ħarablu, u Sánchez del Río taħ iż-żiemel u baqa' hemmhekk, speċi ta' ħajtu għal dana il-kmandant. Meta ġie arrestat mill-maqbud priġunier, il-pulizija segreta tar-reġim riedet li Sánchez del Río pubblikament jixħat il-fida nisranija.
Bdew jedduh bil-mewt iżda hu ma rridx jirrinunzja l-fidi. Wara bdew jittorturawh. Ġie brutalizzat jaħdni, immaġina tfajjel ta' 14-15 sena jiġi brutalizzat. Fosthom sansitra ħin minnhom b'sikkina dak li kienet jinterrogah għaxxarlu l-qiegħ ta' saqajh jiġifieri, immaġinaw. Quddiem din it-tortura, Sanchez del Rio ma beżax. Baqqas lejali lej Kristu Sultan. U Sanchez sakemm fl-aħħar ittieħed u ġie mod il-mewt fetà tanżejra. Martri ieħor quddiem il-persekuzzjoni. José Sanchez del Rio ġie kanonizzat mill-Papa Franġisku fl-2016 bħala rikonoxximent għall-impenn tiegħu biex ma joqgħodx lura milli jirrikonoxxi s-saltna pubblika ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-gwerra Kristjera intemmet fl-1929. Għall-inqas il-persekuzzjoni bdiet mitmuma għalkemm il-Gvern Messikan baqa' jagħmel xi pressjoni fuq reliġjon nisranija. Ftit wara Plutarco Calles waqa' mill-mexxija tiegħu għalkemm il-Gvern Messikan baqa' antiklerikali, però naqqas mill-liġijiet li kienet jagħmel. Kienet ġlieda moħluqa minn gvern illi kien jobot ir-reliġjon Kattolika, li kienet ir-reliġjon tal-maġġoranza tal-poplu Messikan. Ġlieda iffinanzjata u organizzata mill-elementi mażoniċi sew fil-Messiku kif ukoll fl-Istati Uniti li jagħmlu minn kollox biex jgħinu il dan ir-reġim mostruż. Il-gwerra kellha impatt sinifikanti fuq is-soċjetà Messikana. Il-vjolenza kienet mifruxa sakemm sar ftehim negozjati li għall-inqas il-Knisja baqgħet teżisti. Ma' dana kollu il-martri taw ħajjithom. Iżda ma tawx ħajjithom fix-xejn. Illum il-ġurnata sew Miguel Pro u sew José Sanchez del Rio huma żewġ qaddisin ħanajdu hekk u ħebbejat u l-qaddis ta' aspirazzjoni għal dawk il-ġenerazzjonijiet kollha żgħażagħ speċjalment li kif nafu dal-aħħar qegħdin jersqu lura r-reliġjon Kattolika bil-kuraġġ tagħhom. U l dawk iż-żgħażagħ li forsi tiseguna ngħidulhom użaw dawn il-qaddisin bħala dak li bl-Ingliż ngħidhom role models. Quddiem soċjetà laikali antikristjana tibżgħux għamlu kuraġġ. Itolbu lil Beatu Miguel Pro u lil José Sanchez del Rio biex jgħinukom f'din it-taqbida tagħkom. Beatu Miguel Pro itlob għalina. San José Luis Sanchez del Rio itlob għalina.